Il-Gvern ippubblika abbozz ta' liġi li permezz tiegħu qed jipproponi emendi biex titneħħa l-possibilità li akkużat jabbuża mill-amministrazzjoni tal-ġustizzja. Dawn l-emendi ippubblikati il-ħamis jipprovdu is-sospensjoni tat-termini għall-loti tal-ħelsien f'każ li l-akkużat iwaqqaf smigħ ta' każ billi jikkaġuna ħsara lilu nnifsu u f'każ li smigħ ta' kawża ma jkunx jista' iseħħ għal raġuni attribwita esklusivament lil xi wieħed jew aktar mill-akkużati. Fil-każ li smigħ ta' kawża ma jseħħx minħabba effetti ta' ħsara ta' xi akkużat fuq innifsu, dak it-terminu jiġi sospiż għal xarej jew għalkemm iddum il-ħsara fil-każ tal-akkużat li jkun ikkaġuna ħsara fuq innifsu u dwar il-koakkużati għal xarej kull darba b'massimu ta' 6 xhur fl-okkażjonijiet kollha li fihom tintuża din id-dispożizzjoni. Bħalissa il-Kodiċi Kriminali jipprovdi l-ħelsien mill-arrest jingħata dejjem jekk smigħ ta' kawża ma jseħħx fi żmien 30 xahar. F'każ li persuna tkun akkużata b'reat li jkun jista' jeħel 15-il sena ħabs jew aktar. Dan l-abbozz ta' liġi ġie ppreżentat mill-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard u mill-Ministru għall-Intern Byron Camilleri. Il-Ministru Jonathan Attard ikkummenta li l-interventi leġislattivi ta' dan it-tip ikomplu jikkonfermaw l-impenn tal-Gvern li jassigura li ma jkunx hemm abbużi mill-proċessi ġudizzjarji. Li jikkonferma l-impenn tal-Gvern li jassigura li ma jkunx hemm abbużi mill-proċessi ġudizzjarji tagħna. U dan qed isir b'rispett lejn il-vittmi, lejn rabathom u lejn is-soċjetà ġenerali biex ikun assigurat li ssir ġustizzja tas-sew f'pajjiżna. Il-Ministru Byron Camilleri saħaq fuq l-importanza li l-amministrazzjoni tal-ġustizzja ssir fi żmien raġonevoli u l-użu tattiċi għad-dowmien jiġi miġġieled. Dawn l-emendi li ġew pubblikati illum se jservu propju għal dak għaliex dawn jipprovdu l-sospensjoni tat-termini għal loti tal-ħelsien mill-arrest f'każ illi l-akkużat waqqaf is-smigħ ta' kawża billi jikkaġuna ħsara lilu nnifsu jew inkella lilha